Nhar il-ġimgħa jinfetaħ l-istaġun mużikali tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. L-Orkestra Filarmonika Nazzjonali qiegħda tħajjar lill-pubbliku sabiex jissieħeb magħha billi jħallas 10 euro. Il-flus misħubija se jmorru kollha għal Malta Community Chest Fund. Daw kollha li jkollhom misħubija jistgħu jidħlu jħallsu euro biss għal uħud mill-kunċerti tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali Sigmund Mifsud qal li b'dan il-mod jixtieq li aktar nies isegwu x-xogħol tal-Orkestra Filarmonika. Għanna nemnu l-orkestra tagħna għandha missjoni li tkompli tħajjar iżjed nies japprezzaw il-mużika klassika. U għalhekk qed nagħmlu din il-membership biex nagħtu l-opportunità għal dawk in-nies li forsi għadhom jibżaw jesperjenzaw din id-dinja tal-mużika klassika biex intuhom din l-opportunità. U għalhekk qed nitolbuhom jissieħbu membri għal 10 euro li dawn l-10 euro ħajmorru għall Community Chest Fund. Il-ġimgħa l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali stiftaħ l-istaġun mużikali tagħha b'kunċert fi Pjazza San George il-Belt. Id-dħul għal dan il-kunċert se jkun b'xejn. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li għal darb'oħra il-Belt Kapitali se tkun il-post fejn tospita kunċert bħal dan li jista' jitgaw dan il-pubbliku kollu. Illi naturalment ngħinu entitajiet kulturali b'mod speċjali f'attivitajiet kbar fil-Belt Valletta bħalma ħajkollna nhar il-ġimgħa permezz tal-Orkestra Filarmonika, anke wkoll bl-iskop illi l-ħajja fil-Belt Valletta, l-ħajja kulturali, l-attività li n-nies jidħlu fil-Belt Valletta u jaraw kunċerti ta' din kwalità taħt lajta tagħna ta' kultura aċċessibbli għal kulħadd għalhekk aħna nappoġġjaw ukoll naturalment attivitajiet ta' din kwalità b'xejn huwa skop tagħna li l-Aġenzija Kulturali twaqfet għalih fil-Belt Valletta. Il-President ta' Malta George Vella ringrazzja lill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali ta' din l-inizjattiva sfiqa biex tħajjar aktar nies jattendu l-attivitajiet tagħha u fl-istess waqt tkun ta' spalla l-Malta Community Chest Fund għax-xogħol mill-aktar siewi li qed wettaq. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici faħħar din il-kollaborazzjoni, speċjalment minħabba li tkompli ssaħħaħ il-firxa ta' avvenimenti artistiċi u kulturali ta' dan it-tip li huma disponibbli għall pubbliku speċjalment għal kawża ġusta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.